Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla bis-sensiela ta' żjarat f'diversi postijiet tax-xogħol bħala parti mill-attivitajiet li jfakru jum il-ħaddiem. Il-ħamis Adrian Delija żar il-Lukanda Hilton fejn intlaqa mill-General Manager tal-Lukanda Matthew Mullen u id-Direttur tal-Business Development Julian Diacono. Adrian Delija żar diversi żoni tal-Lukanda fosthom ir-ristoranti, il-bars, it-terrazzini fejn hemmhekk iltaqa' u qal kemmtejn mal-ħaddiema li kienu għaddejjin fuq xogħolhom. F'kumment ma' Net News fit-tmiem iż-żjara Adrian Delija tkellem dwar il-qasam tat-turiżmu, qasam li sejjer tajjeb ħafna iżda li għandu wkoll l-isfidi tiegħu li wieħed jagħmel tajjeb li jindirizzhom. Id-diffikultajiet li huma marbutin ma' din l-industrija tat-turiżmu li sejra tajjeb u sejra tajjeb ħafna, però għal darb'oħra challenges li qed naraw li huma pjuttost simili anke għal setturi oħra. U allura il-kost ta' ħaddiema ġodda li qed nipprovaw nġibu lejn pajjiżna għal darb'oħra li xu tal-oli tal-kirjiet li qed jimpinġi anke fuq il-mod kif min irid iħaddem qed ikollu jikkalkula dan il-kost li qed jiżdied sena wara sena u kif ħajqassam il-ħaddiema tiegħu meta jiġu hawnhekk kemm ħajdumu it-training kemm jiswa kemm idumu l-ħaddiema Malta jibqgħu Malta jew inkella jmorrux postijiet oħrajn. Problema partikolari li għandna f'din iż-żona ta' Malta l-lum qegħdin f'San Ġiljan hija traffiku u il-ħin biex jekk pereżempju jaslu turisti mill-airport sa' hawn idumu 20 minuta imma mbagħad minn hawnhekk stess mill-bidu ta' San Ġiljan biex jaslu għall-lukandi tagħhom idumu kważi l-istess ammont ta' ħin. U allura problemi ta' żvilupp, problemi ta' kostruzzjoni, problemi ta' traffiku li qed jieħonqu wkoll ftit l-esperjenza ta' min jiġi jżurna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-affarijiet tal-Partit u kelliem dwar it-Turiżmu Robert Arrigo, il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali id-Deputat Karl Guder u l-President tal-Forum tal-Intrapriżi Żaru Medji tal-Partit Nazzjonalista Andre Grech.